Fl-aħħar jiem Malta daħlet fis-seħħ fil-liġi tagħha d-Direttiva Ewropea dwar il-mobilità tal-kumpaniji fl-Unjoni Ewropea magħrufa bħala d-Direttiva dwar il-Mobilità. Fil-fatt, fil-31 ta' Jannar, din id-direttiva li mistennija żżid il-kompetittività tal-ekonomija Maltija ġiet implementata fil-liġi Maltija permezz ta' żieda fl-att dwar il-kumpaniji. Dan it-tibdil leġislattiv se jagħmilha aktar faċli biex kumpaniji fl-Unjoni Ewropea jespandu jew jamalgamaw l-operat tagħhom ma' kumpaniji oħrajn f'ġurisdizzjonijiet fih dan l-Unjoni. B'hekk bil-bidliet li ġabet magħha din id-direttiva se jkunu qegħdin jonqsu wkoll l-ispejjeż biex kumpanija fl-Unjoni Ewropea tkabbar l-operat tagħha f'pajjiżi oħrajn. F'pajjiżna, il-Malta Business Registry qiegħed jaħdem sabiex din id-direttiva tiġi implementata b'mod tanġibbli. Dan l-istazzjon tkellem mal-kap eżekuttiv tar-Reġistru dwar l-impatt li dan it-tibdil fil-liġi se jkollu fuq l-ekonomija Maltija. Geraldine Spiteri Lucas sqarret li pajjiżna qiegħed jisfrutta l-iskop ta' direttiva Ewropea billi wessal ammont ta' ġurisdizzjonijiet li din tapplika għalihom. Aħna għedna li jkun iktar denju jekk niftħu din id-direttiva din il-mobilità għal pajjiżi li huma barra mill-Ewropa. Niftakru li hemm pajjiżi bħal l-Ingilterra, bħal l-Amerika li dawn mhumiex parti mill-Ewropa u għaldaqstant il-businesses tagħhom għandhom ħafna x'joffru lill-kumpaniji Maltin ukoll. L-intrapriżi żgħar u medji huma fost l-aktar kumpaniji li se jkunu qegħdin igawdu għax issa għandhom l-opportunità li jagħmlu diviżjonijiet lil hinn minn xtutna fejn qabel dan seta' isir biss f'pajjiżna stess. Minkejja li din id-direttiva qed tippromovi ċaqliq fl-operat tal-kumpaniji, l-impjegati ta' kumpaniji li jkunu se jbidlu l-mod tal-operat tagħhom se jkunu salvagwardjati permezz tal-istess direttiva. Hemm diversi dispożizzjonijiet fil-liġi fejn tieħossib li l-impjegat irid jiġi l-ewwel u qabel kollox qabel ma ssir l-amalgamazzjoni daw it-tibdil. Geraldine Spiteri Lucas temmet tgħid li qiegħed jiġi antiċipat li pajjiżna se jkun qiegħed igawdi minn din id-direttiva minħabba li issa se jkun jista' jattira aktar investiment barrani ta' kwalità filwaqt li jiftaħ il-bibien għal azzjendi lokali biex jimirħu il-barra minn Malta. Speċjalment meta għandek businessmen li qegħdin f'pajjiżna li huma għamlu suċċess u jistgħu jimirħu barra xtutna wkoll. Ġifieri jistgħu jew jamalgamaw ma' kumpaniji barra jew forsi jiftħu fera barra minn Malta. Dwar dan il-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri innota li sal-aħħar tal-2022 ġew irreġistrati 28 kumpanija li għandhom l-operat tagħhom mifrux f'aktar minn ġurisdizzjoni waħda. Huwa temm jgħid li permezz ta' dawn ir-regolamenti ġodda se jkompli jissaħħaħ is-suq ħieles.